21 ta' Mejju, is-sebaħat tal-Għid u tluħ il-mulej fis-sema. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Kunvent tal-Qalb ta' Ġesu l-Imrieħel, immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Semmilkom minn din il-Knisja hawnhekk li imexxuha s-sorrijiet tal-Kongregazzjoni tal-Ulied tal-Qalb ta' Ġesu li din is-sena ifakru il-100 sena mill-mewt tal-fundatriċi tagħhom, Marija Teresa Nuzzo. U iktar tard din is-sena fil-21 ta' Novembru il-120 sena mit-twaqqif ta' din il-kongregazzjoni. Tolbu l-mulej illum b'ringrazzjament ta' dak kollu illi tant reliġjużi membri ta' din il-kongregazzjoni għamlu fil-ħidma tagħhom Malta u f'diversi postijiet barra minn Malta, nitolbu wkoll dejjem għal aktar vokazzjonijiet reliġjużi. Llum nixtieq niftakar ukoll bħalissa propju il-Belt qed issir l-ordinazzjoni tad-djaknu tal-Parroċċja Griega Kattolika f'Malta, Ġeżmont Ċkembri, u għalhekk ninaqdu anki miegħu bħalissa b'talba biex il-mulej ukoll jimlih bl-Ispirtu tiegħu fid-djakonat. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla llum li qed niċċelebraw din is-solennità kbira tat-tluħ tal-mulej fis-sema. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi dlubiet tad-dinja ħenna lina,
انت تنحي ذنوبات الدنيا القى الطلب تاعنا، انت اللي يدفو اللمين تالمسير حنا لينا، عليش انت وحدك قديس، انت وحدك مولاي، انت وحدك إلولي جيسو كريستو ما l'Spirito Santo في الجلوريا تالمسير الله. أمين. نطلبه. O Alla li tista' kollox, għammel li b'ferħ qaddis iradulek ħajr, għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema imexxina blajda l-qudiem fi triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna l-ġisem tiegħu qed naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofilu tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalem, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-missier li fuqha qalilhom smajtu x'kont qedtilkom. Ġwanni għammed bl-ilma imma intom li fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh mulej u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom: mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u ż-żmien li l-missier għażel bis-seta' tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalem, fil-Ludija kollha u s-Samarija u sa truf l-art. Wara li qal dan, huma iħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru żewġ tirġiel libsin l-abjad ħdejhom u qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ngħidu flimkien tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-għolju tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha flimkien. Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu flimkien. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha u joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu flimkien. Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spiritu ta' għerf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdawrilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. X'inhu il-għana
tal-glorja tal-wirt li ta'kom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu il-kobor bla qis tas-seta tiegħu fina li għamminna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fil-Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewwiet il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull irsin li jinstema, mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll għal-li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt rijlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej irroddu ħaj lill-Alla. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-11 dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordinalhom Ġesu. Kif raw inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. Huma u jħarsu il-fuq kien meħud fis-sema u sħaba ħebbitulhom. Dan huwa li naqraw fl-Atti tal-Apostli l-ispjega ta' din il-ġrajja ta' tluħ il-mulej fis-sema. U meta naraw ir-rakkont ta' din il-ġrajja u anki kultant pitturi li jġibu din il-ġrajja ta' tluħ il-mulej fis-sema, isu l-ewwel sensazzjoni li nħossu hija ta' firda. Ġesu qiegħed mad-dixxipli ikellimhom jgħidilhom anki x'għandhom jagħmlu issa u mbagħad jinferet minn magħhom, jitla' il-fuq u d-dixxipli jibqgħu ħarsu il-fuq. Imma fil-fatt, iktar ma naqraw mbagħad il-quddiem l-Atti tal-Apostli stess, insibu li din il-firda kienet għal ftit momenti. Meta niżel fihom l-Ispirtu Santu, d-dixxipli fehmu illi Ġesu ma kienx inferet minn magħhom, imma anzi kien magħhom preżenti b'qawwa ġdida, bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. U
kien għalhekk li narawhom mbagħad jagħmlu propju dak li qalilhom Ġesu biex imorru fid-dinja kollha ixandru l-bxara tajba u jwasslu din l-aħbar għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Sa nixtieq insaqsu ftit x'tgħidilna din il-ġrajja ta' tluħ fis-sema tal-mulej għalina llum. X'tgħidilna lilna llum? L-ewwel nett tfakkarna fejn iridu naslu. Aħna mixjin lejn is-sema pajjiżna. Il-mixja tagħna f'din il-ħajja trid toħodna f'dik id-direzzjoni biex naslu fis-sema pajjiżna u nidħlu fejn daħal qabilna hu dik it-talba li għamilna propju fil-bidu tal-quddiesa li aħna naslu għal dik il-glorja li fiha daħal hu u nerġgħu ngħiduha f'tal-boħra din il-quddiesa. Għaliex huwa importanti li niftakru dan? Għaliex meta nżommu f'moħħna u f'qalbna li id-destinazzjoni tagħna hija s-sema u li aħna mixjin hemm lil hemm, din tgħinna ħafna fil-ħajja tagħna. Tagħtina l-iskop kollu għal fejn qegħdin ngħixu. Għax altru nafu li se naslu hemm u altru naħsbu illi wara dawn is-snin hemm xejn jispiċċa kollox vojt baħ. Imma meta nafu li aħna mixjin li s-sema pajjiżna dik tgħinna mbagħad għal ħajja llum u tgħinna din importanti ħafna biex aħna qalbna norbtuha ma' dak li jibqa' u li wassalna hemm mhux ma' dak li jgħaddi. U għalhekk meta nżommu f'moħħna f'qalbna din il-viżjoni tas-sema hija għajnuna kbira l-ħajja tagħna għax hawnhekk infittxu il-ferħ veru li jibqa' mhux il-pjaċir li jgħaddi. L-imħabba vera mhux l-imħabba li tfisser dak li nħoss. U nużaw il-mezzi li jkollna bħal flus, bħal ġid, mhux bħala għam fihom infushom, ma bħala mezz li verament nużaw allura dak li jkollna b'mod li qatt ma nitilfu l-ġid li jibqa' dejjem. Għalhekk tgħinna ħafna li aħna niftakru li id-destinazzjoni tagħna hija s-sema pajjiżna fejn daħal qabilna hu u fejn jurina dan propju f'din il-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema. Imbagħad hemm ħaġa oħra importanti ħafna wkoll li turina din il-festa. U nieħduha propju mill-kliem tal-Atti tal-Apostli stess meta dawn il-11 kienu iħarsu lejn Ġesu li tela s-sema u l-messaġġ li jirċievu huwa issa tibqgħux tħarsu il-fuq u daqshekk imma għandkom missjoni x'tagħmlu hawn. U din il-festa tfakkarna li fil-waqt li aħna qalbna u moħħna jridu jkunu fis-sema ġifieri d-destinazzjoni tagħna s-sema pajjiżna, imma niftakru li għandna missjoni hawn li tagħna l-mulej f'din id-dinja kull fejn isejħilna il-mulej biex hawn ngħixu tassew dak li għallimna hu, biex hawn ngħinu lill-oħrajn ukoll bħalma qal l-11 biex jagħmlu dixxipli biex hawn inwettqu tassew dak illi l-mulej qed jitlob minna. Imma hawnhekk fil-ħajja tal-lum. U għalhekk li narfu nużaw tajjeb iż-żmien li tagħna hawn
u naħdmu tassew għal ħajja li tixtaq lill-bniedem, għal soċjetà illi verament tirrispetta il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Il-ħsieb tas-sema mhux biss ma jgħaljenanix, imma anzi jimbuttana biex narfu kif ngħixu iż-żmien li tana l-mulej bl-aħjar mod u napprezzaw il-valur ta' dak iż-żmien li jislifna l-mulej. U allura hawnhekk narfu kif ngħixu l-kelma tiegħu, narfu kif nibnu aktar komunità ta' mħabba, kif jixtieq minna l-mulej bħala dixxipli tiegħu. Ta' mħabba vera qed ngħid, mhux ta' xi gżira ta' mħabba fejn l-imħabba tfisser sempliċement li tfittex il-gost tiegħek jew li jarawk, ħaddieħor jarak, jiggustak, timpressjonah. Dik mhix imħabba li għallimna Ġesu. Anzi l-imħabba ħafna drabi hija l-imħabba anki fl-affarijiet iż-żgħar li ma jidrux u ma jimpressjonawx imma li huma tassew atti ta' mħabba kif għallimna Ġesu. U b'dan mod inkunu qegħdin nibdlu għall-aħjar il-ħajja tagħna u ta' kull min b'xi mod jew ieħor niltaqgħu miegħu. U ta' fejn nkunu nibdlu għall-aħjar u nagħmlu minn dan iż-żmien li tagħna l-mulej żmien prezzjuż li ngħixuh tassew kif iridu. Irridu niftakru wkoll dik l-aħħar sentenza li smajna fl-Evanġelju li tant tagħmlilna kuraġġ. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. M'għandniex waħedna. Anke fil-mumenti tqal u ta' dbatija tal-ħajja tagħna, anke meta nissiltu ma' nfusna kultant jew nkellem fiċ-ċirkustanzi biex ngħixu sewwa, m'għandniex waħedna. Għandna lill-mulej magħna li għamlilna l-kuraġġ li jgħinna biex dejjem niftakru fejn iridu naslu, imma wkoll kif nużaw iż-żmien li jagħtina b'mod illi nkunu qegħdin nagħmlu l-aħjar, l-isbaħ u l-aqwa għax qed nagħmlu rida tiegħu. Jew nitolbu l-mulej llum din il-festa sabiħa ta' tluħ tiegħu fis-sema, nitolbuh ejna biex qatt ma ninsew fejn iridu naslu, fejn tħalt qabilna inti fis-sema pajjiżna, imma wkoll dejjem napprezzaw ir-responsabbiltajiet li għandna hawn biex hawn ngħixu tassew il-Vanġelu, l-kelma tiegħek, u qatt ma ninsew li inti magħna dejjem mulej sal-aħħar ta' żmien. Sejju flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissem minn Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum iweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika
نسأل مضية واحدة على المغفرة الذنوبيت ونستنى القومة من الويت والحياة تزميلي جاي أمين. يوسف يمكن نرسقوا الطلبة تاعنا لله fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. F'din is-solennità ta' tluħ tiegħek fis-sema mulej, fakkarna dejjem li aħna mixjin lejn is-sema pajjiżna nitolbu. Ejna mulej biex bil-ħsieb tas-sema narfu però ngħixu dejjem hawnhekk ir-responsabiltajiet li inti qed tafda f'idejna u li trid minna bħala dixxipli tiegħek nitolbu. Fakkarna mulej li inti dejjem magħna sal-aħħar ta' żmien nitolbu. Tolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta nitolbuk biex isibu dejjem l-għajnuna illi jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għall-istudenti li dawn il-ġranet qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn fl-istudji tagħhom fl-eżamijiet tagħhom nitolbu. Nitolbu għall-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex ħafna nies iwieġbu għas-sejħa tiegħek ħalli jimxu warajk nitolbu. Nitolbu wkoll illum għad-djaknu li qed jiġi ordinat bħalissa fil-Parroċċja Griega Kattolika biex il-mulejjejnu ħalli jkun tassew ta' servizz ta' qadi fuq l-eżempju ta' Ġesu il-qaddej nitolbu. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu inħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Tolbuk għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dan l-aħħar biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċakontana mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ il-libnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel b'din il-qima qaddisa tagħna bil-grazzja tiegħek nintrefgħu li ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesus sultan tal-glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli tela fl-ola ta' smawiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna nkunu qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mill-Alla tal-eżerċti. Osanna fl-ola ta' smawiet. Birek min ġej fis-sema. Osanna. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-iklaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek u lej xandru bil-ferħ għaw minn tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mieqa dejt tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, dirit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina.
لا تدخلنيش في تجريب استهلسنا دني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني أعطينا في التيب وحنين أعطيك الباچة في زميلنا باش نكونوا خيلسة ديم من الذنوب ومحارسة من كل انكويت احنا ونستناو نتماو لينا والميجيا تالسالفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولي جيسو كريستو ليت الأبوستل تياك نحللكم السليم نعطيكم السليم تياي لا تحريص لين ذنوبيتنا استحارس لين الفيدي تالكنيسة تياك أتي السليم ولا دالي ينترد فيها انت تعيشوا السلطان الديم تديم الباچة المولاي تكون ديم معكم ناتو الباچة لشوشين. حروف تلا لتنهي ذنوبيت الدنيا هنا لينا حروف تلا لتنهي ذنوبيت الدنيا هنا لينا حروف تلا تنهي ذنوبيت الدنيا. دانو الحروف تعلى دانو اللي ينحي ذنوبيت الدنيا يعني داوك اللي هما مستيدنا الكلة الحروف
Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, int tatina f'idejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kunvent tal-Qalb ta' Ġesu l-Imrieħel. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.